Il-Kunsill Fiskali Konsultattiv Malti issostni li l-miri fiskali tal-Gvern huma ambizzjużi ferm iżda jistgħu jintlaħqu. Fi stqarrija l-Kunsill spjega kif wara li analizza bir-reqqa tbassir fiskali li għamel il-Gvern għal budget tas-sena d-dieħla huwa jħoss li fost l-oħrajn il-mira ta' tnaqqis fid-deficit hija fattibbli. Fil-fatt waħda mill-miri fiskali ewlenin tal-Gvern għall-2016 hija li d-deficit jinżel għal 1.1%. Dwar it-tnaqqis fid-dejn, il-Kunsill Fiskali innota li d-dejn tal-Gvern meta mqabbel mal-prodott domestiku gross huwa imbassar li s-sena d-dieħla jinżel għal 65.2%. Il-Kunsill Fiskali analizza wkoll id-dħul tal-Gvern u qal li dan mistenni jkun iktar għoli. Fil-fatt skont il-Kunsill, ix-xejra ekonomika ta' Malta hija favorevoli biex iġġib magħha iktar dħul għall-Gvern u bekk tagħti opportunità għal konsolidament fiskali iktar b'saħħtu. Fil-waqt li dwar id-tbassir tal-infiq, il-Kunsill saħaq li l-obġettiv ta' trażżin tal-ispiża huwa wieħed jibes iżda permezz ta' riformi meħtieġa l-ispiża tista' tiġi kkontrollata. Il-Kunsill Fiskali rrimarka b'mod pożittiv dwar il-baġit ġie ppreżentat iżjed il quddiem u bekk il-proċess baġitarju ta' Malta ġie jaqbel mas-Semestru Ewropew. Fid-dawl ta' dan, il-Kunsill kellu iżjed informazzjoni disponibbli dwar il-miżuri fiskali u bekk l-analiżi kienet waħda iżjed raffinata. Il-Kunsill Fiskali Konsultattiv Malti huwa marbut bil-liġi ta' responsabilità fiskali biex jevalwa tbassir fiskali kif ippreżentat mill-Gvern għall-Baġit.